Bl-aħħar abbozz ta' liġi ppreżentat mill-Gvern li emenda kapitolu 363 tal-Liġi ta' Malta, l-att dwar il-Gvern lokali, żagħżugħ jew żagħżugħa ta' 16 u 17-il sena tista' tibda tokkupa l-ogħla karigi fil-Kunsill Lokali. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret l-erba' filgħodu ġie ppreżentat abbozz ta' liġi dwar l-irwoli ta' sindku u viċi sindku fil-Kunsilli Lokali, fejn permezz ta' dan l-abbozz żgħażagħ tal-età ta' bejn is-16 u 17 sena ser ikunu jistgħu jibdew jokkupaw dawn il-karigi fil-Kunsill. Wara li fl-2019 iddaħħlu emendi fil-liġi li ppermettew żgħażagħ minn 16 sena l fuq sabiex jibdew jikkontestaw fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, ingħad li issa kien imiss dan l-iżvilupp fejn żgħażagħ tal-età ta' 16 u 17 sena jistgħu jieħdu posthom fit-tmexxija tal-lokalitajiet. Skont dan l-att il-kariga ta' sindku għandha timtela minn dak il-kunsillier elett fl-aħħar elezzjoni lokali ta' dik il-lokalità li jkun kiseb l-ogħla qatt ta' voti mal-ewwel att minn fost il-kandidati tal-partit politiku li f'dawk l-elezzjonijiet ikun kiseb il-maġġoranza assoluta ta' kunsillier f'dak il-kunsill. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet intqal li dan l-abbozz ta' liġi mistenni jitressaq quddiem il-Parlament fil-jiem li ġejjin.